ħafna nies jistennew dawn il-ġranet ta' festi bil-ħerqa, hawn oħrajn li dawn iż-żminijiet iġibulhom memorji koroħ, hawn min iħossu waħdu u abbandunat. U dan jista' jkun riżultat ta' ħafna esperjenzi li il-ħajja taftati. Sfortunatament hawn min juża l-alkoħol sew biex jiċċelebra kif ukoll sabiex jinsa id-dwejjaq li jkollu. Imma fir-realtà l-alkoħol mhuwiex is-soluzzjoni. F'intervista mxandra waqt il-programm .net iltqajna ma' Leli Spiteri, raġel li 12 sena ilu għażel li jeħles minn dan il-vizzju u jibda jgħix ħajtu. Sipruħi vittma tiegħu. Vittma x'dinja marda. Din hija marda tal-alkoħoliżmu. Iżjed ma beda jgħaddi żmien għal Leli dan il-vizzju sar marda. Din id-dipendenza għadda maddej fuqha għal madwar 40 sena. Snin twal li magħhom bdew iġibu problemi kbar. Dan għaliex minn grok jew 2 whisky Leli beda jixrob fliexkun whisky qisu muxu. Bla dubju din id-dipendenza waslitu sabiex ikun iżjed aggressiv. Fl-aħħar jien imbagħad kissirni għedlek qasbet ċos ma kont niekol. Kienet tgħidli nżel kow, Jakob. Minn hemm isfelli. Għandna ma kelx. Meta kien wasal fix-xifer u dan il-vizzju qabeż il-limitu ta' kollox, Leli ġie mħeġġeġ ifittex l-għajnuna u jispjega kif beda il-proċess. Programm beda. Minn hemm. Minn dar l-impenn dak iż-żmien. Illum għadha teżisti wkoll. Illi jgħinuk dan tinsa inġo moħħok l-alkohol, inatfuk detoxification minn ġewwa u mbirikom minn dawk in-nies. U wara hemmhekk imbagħad mod nagħmel sena programm mas-setqa. Min l-għada li waqaf jixrob ħajtu bdiet tinbidel, qeleb il-vizzju u beda jqum fuq saqajh. Ħar ridni ta' ħajtu lura fidejh. Is-sigriet li daqshekk wieqa' fuq. Ma tieħux l-ewwel drink. Għax l-ewwel drink, l-ewwel grog iwaslek biex tisker. Għajt ngħid li nnifsi alkoholik imma sober. U sober fisser mhux ma nixrobx biss li qed ngħix ħajja feliċi. Wara dak kollu li Leli u l-familja tiegħu għaddew minnu, issa jħossu tajjeb u għandu l-unur jgħid li issa ilu 12 sena il-bot mill-alkoħol.